Iż-żmien tal-miliet iġib miegħu laqda u aktar ferħ bejnietna l-koll. Huwa żmien fejn il-valuri tal-imħabba, l-għaqda, is-solidarjetà u l-paċi li l-poplu Malti u tant moni bihom joħorġu aktar. F'messaġġ fuq Facebook mart il-Prim Ministru Lidja Abel għamlet stedina miftuħa lil tfal u żgħażagħ sabiex ikunu huma li jiddisinjaw il-kartolina tal-miliet li jibgħat l-Uffiċċju tal-Prim Ministru bix-xewqat tiegħu fi żmien il-miliet. Dawn il-kartolini jintbagħtu lil bosta fosthom dinjitarji u entitajiet kemm f'Malta kif ukoll il-bot mixtutna. Filwaqt li ħeġġet tal-idejat oriġinali għall-immaġinazzjoni u għall-kreattività, Dr. Abel esprimiet it-twemmin tagħha fit-talent Malti. Għalhekk qed nitolbu lilkom tfal u żgħażagħ minn età ta' 4 snin sa 16-il sena biex tiddiżinjaw intom il-kartolini bit-tpinġijiet tagħkom marbuta mal-miliet. Inħeġġiġkom il-kol tieħdu sehem u tkunu kreattivi bl-idejat oriġinali tagħkom. Tfal u żgħażagħ f'pajjiżna, nafu x'talent għandkom. Dr. Abel appellat biex kull parteċipant jibgħat pinġija waħda flimkien ma' messaġġ ta' ferħ tal-okkażjoni fuq karta A4. Jistgħu jintużaw diversi modi ta' żeba' u kuluri anki il-medja diġitali. It-pinġijiet għandhom jintbagħtu fl-Uffiċċju tal-Prim Ministru fil-Berġa ta' Kastilja sa mhux aktar tard mill-aħħar ta' Novembru. Ir-rebbieħa se jingħataw premijiet imma bħala rikonoxximent kull tpinġija li se tieħu sehem se ssib posta f'wirja speċjali li se tiġi organizzata apposta fi spazju kreattiv il-Belt Valletta.